L-Innovation Union Scoreboard tagħmel parti mill-Kummissjoni Ewropea u għandha lan li tanalizza l-progress fir-riċerka u innovazzjoni madwar l-Ewropa. Ippubblikat ir-riżultati tagħha snin 2009 sal-2012 b'innovazzjoni nifhmu l-istudju ta' soluzzjonijiet aħjar li jindirizzaw ħtiġijiet ġodda fis-soċjetà. Jirriżulta li Malta ġiet ikklassifikata bħala pajjiż li ħaddan innovazzjoni moderata. Dan ifisser li għal snin sħaħ il-livell ta' innovazzjoni tħalla taħt il-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt Malta tinsab fi 22 post mill-pajjiżi Ewropej. Statistika li s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Sport Stefan Buontempo sar li hemm bżonn tiġi indirizzata kif appuntu qiegħed jagħmel dan il-Gvern. L-Istrateġija Nazzjonali għar-Riċerka u Innovazzjoni għas-snin 2014-2020 għandha tkompli tgħinna biex inkomplu intejbu dan it-tkabbir u riżultati pożittivi fil-qasam ta' l-innovazzjoni. Dan il-Gvern huwa kommess u impenjat li jara li dan is-settur ikompli jikber ħalli jkollna tkabbir ekonomiku u xogħol ta' valur miżjud għoli ibbażat fuq riċerka u teknoloġija naturalment. Inkoraġġanti l-fatt li Malta hija waħda minn 5 pajjiżi b'innovazzjoni moderata li għandha rata ta' tkabbir ta' aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Ir-rata ta' tkabbir hija 2%, rata li qed twassal biex l-innovazzjoni ta' Malta tqarreb aktar lejn il-medja. Din hija l-ewwel darba li l-Gvern Malti appunta segretarju parlamentari iffokat fuq ir-riċerka u l-innovazzjoni. Taħt dan il-Gvern, l-investiment fir-riċerka ogħla minn inqas minn 1% għal 2%. Iż-żjara li għamlet il-Kummissarju Ewropea responsabbli mir-riċerka u innovazzjoni juri l-impenn tal-Gvern li għandu biex jara li dan is-settur ikompli jikber.